Wara kważi 15-il sena magħluqa minħabba xogħol estensiv ta' restawr il-koppla tal-Bażilika ta' San Dominku fil-Belt Valletta reġgħet infetħet. B'żeba' friska mir-restawratriċi Maltija Agatha Grima, ix-xogħol majestuż ta' Giuseppe Calì tal-1890 se jerġa' jibda jitgawda mill-Beltin u d-Dumnikani. L-aħħar xogħlijiet ta' restawr bdew propju fl-2018 fejn ir-restawraturi raw kif l-ilma u l-melħ kienu l-akbar edewwa tal-pittura ta' Calì. Ix-xogħlijiet l-iktar immirati biex isaħħu il-pittura strutturalment kellha ħafna problemi ta' melħ propju minħabba li matul iż-żminijiet daħal ħafna kien hemm dħul tal-ilma mill-kopla. Kien hemm ukoll problema tal-egi ħoxnin ta' ħmieġ fejn kienu qegħdin jaħbu kemm il-palett oriġinali ta' Calì u anka dik id-dimensjoni spazjali li jħobb jagħti Calì fil-pittura tiegħu. L-ewwel xogħlijiet ta' restawr saru wara t-tieni gwerra dinjija mit-tifel ta' Calì nnifsu Ramiro Raffaello Calì u bekk riċentament instabu staffi ta' pitturi doppji minn dik oriġinali. Il-kappellan tal-Bażilika ta' San Dominku Patri Michael Camilleri spjega eżatt x'inhu s-sinifikat tal-pittura li hemm fil-koppla. Il-koppla fiha 8 flieli, fiha 7 doni tal-Ispirtu Santu u ovvjament il-felli prinċipali huwa l-Ispirtu Santu. Però saret ukoll b'kommemorazzjoni u hemm miktub fiha stess fl-istess pittura kommemorazzjoni ta' 60 sena mill-ordinazzjoni saċerdotali ta' wieħed mill-iktar papijiet li dam jirrenja li jidher li l-Papa Leon 13 li jidher li dam xi 38 sena Papa. Patri Michael Camilleri qal li l-ftuħ mill-ġdid tal-koppla hija ċelebrazzjoni ta' ferħ u se taqta' x-xewqa ta' ħafna Beltin hekk kif ingħatatilhom mill-ġdid parti mill-wirt tagħhom.